B'investiment ta' 5 miljun euro l-iskola primarja tal-Mellieħa se tara proġett massiġġ ta' tkabbir u tisbieħ. Permezz ta' dan il-proġett li se jara iż-żieda ta' binja ġdida, l-iskola se tkun tista' issa tilqa' fiha madwar 700 tifel u tifla, filwaqt li ċentru għal ħarsien ta' tfal ġdid se jkun jista' jilqa' madwar 40 tifel u tifla. Huwa maħsub li n-numru tal-edukaturi f'din l-iskola se jiżdied b'madwar 25. Fil-binja l-ġdida se jinbnew 8 klassijiet ġodda tal-kindergarten u 26 klassi ġdida għal livell primarju. Hawnhekk se jiżdiedu l-faċilitajiet għall-edukaturi u għall-ħaddiema li jagħtu servizzi anċillari, kamra għall-ewwel għajnuna, guidance room, librerija, ġim u sala. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana qalet kif permezz ta' dan il-proġett se jgawdu minnu wkoll in-nies fil-komunità mellieħija. Ħajkonna wkoll qabża fil-mod ta' kif ukoll l-istudenti tagħna jkunu jistgħu jgawdu l-ambjenti fl-iskejjel tagħna. Hemm ukoll il-proġett tal-parkeġġ li qed naraw kif l-iskola mhux biss tkun qed isservi għall bżonnijiet tal-istudenti tagħna, imma wkoll għal ħtiġijiet tal-komunità bid-diversi faċilitajiet inkluż il-parkeġġ wara l-ħinijiet tal-iskola. Il-Ministru Justin Caruana spjegat li l-priorità tal-Gvern hija li l-edukazzjoni titjieb mhux biss f'dak li huwa tagħlim fil-klassi, imma wkoll fl-ambjent li jingħata dan it-tagħlim. L-iskola se tara wkoll klassijiet addizzjonali għat-tagħlim ta' suġġetti vokazzjonali, ix-xjenza, l-arti u l-mużika, kif ukoll l-iżviluppi personali u soċjali. Filwaqt li se tinfetaħ wkoll klassi multisensory għat-terapija ta' tfal li jkunu jeħtieġuha.